Fl-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek m'hemm ebda mediċina out of stock, anke jekk fl-aħħar sigħat il-midja tal-Partit Nazzjonalista reġgħet irrapportat mod ieħor. Il-kap eżekuttiv tas-CPSU, Karl Farrugia, ikkonferma ma' One News li m'hemmx mediċini out of stock. Il-mediċini out of stock m'hawnx 30, jiġifieri għandna l-imħażen ta' hekk huma mimlijin bil-materjal. Farrugia spjegalna kif iż-żewġ mediċini li semmew fin-nazzjon, atenolol għall-pressjoni u atrovastatin tal-kolesterol qatt ma kienu out of stock u baqgħu jingħataw lill-pazjenti mill-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Huma mediċini li aħna ma nixtrux, m'għandniex nixtru għax kien hemm ħela fuqhom, u m'għandniex nixtru id-doża li qiegħda mniżla f'dak l-artiklu, ġifieri l-atrovastatin hemm imniżel tal-80. Aħna l-80 hija l-ikbar doża li l-gvern kien jixtri. Konna tinsibu li kien ikun hemm ħafna ħela, tagħha allura ġiet deċiż li minflok nibqgħu nixtru tal-80 nixtru tal-40. Allura il-pazjent xorta moqdi għax minflok jieħu waħda tal-80 u tnejn tal-40, imma l-availability hemmhekk qiegħda. Ma jfissirx li l-item huwa out of stock, il-pazjenti qiegħda u jinqoda kif suppost. Madankollu Karl Farrugia stqarr li meta 5 snin ilu daħal f'din il-kariga sab realtà differenti. Minħabba nuqqas investiment ġieli kienu kun hawn aktar minn 100 mediċina out of stock b'detriment għall-pazjenti. Il-mediċini out of stock fil-passat kienu kunaw, ġifiri dan situazzjoni kienet timbidel minn żmien għal ieħor li kien jiġri qed ngħidu qabel l-investiment kien inqas milli kien illum, ġifiri ma kienx hemm il-flus li tiġu investit illum, allura ma kienx ikun hemm biżejjed flus biex jinxtara kollox. Iżda b'investiment u maniġjar aħjar f'dawn l-aħħar 3 snin, kull min jiġbor il-mediċini mill-ispiżjar tal-għażla tiegħek qed isib il-mediċina li għandu bżonn. Illum il-ġurnata indirizzajna l-problema billi qed nimportaw mediċini ta' kwalità minn pajjiżi li qabel ma konniex nesploraw dak is-swieq u qegħdin nirreġistraw b'mod lokali, jiġifieri bajnuna kemm minn tal-Medicines Authority kif ukoll għax sar investiment biktar flus għal dan is-settur, qed niggarantixxu li dak l-ammont out of stock ikun minimu jekk mhux xejn finalment. Il-kap eżekuttiv ta' CPSU Karl Farrugia saħaq biex fil-qasam tas-saħħa il-politiċi jaħdmu id fit fġieħ il-pazjenti u appella biex il-qasam tas-saħħa ma jintużax bħala ballun politiku.